Il-Gvern ippubblika l-avviż legali l-ġdid li għandu jirregola l-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Dan sar waqt konferenza tal-aħbarijiet li għalija preżenti kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonnici akkumpanjat mill-Avukat Ġenerali Peter Grech. Is-Segretarju Parlamentari Owen Bonnici stqar li dan l-avviż legali huwa maqbul mal-Kummissjoni Ewropea. Huwa saħaq li dan il-programm ta' ċittadinanza b'investiment ser ikun qed iġib investiment kbir għal pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari Owen Bonnici qal li l-avviż legali l-ġdid jinkludi 3 emendi b'2 minnhom jiffurmaw is-sissien tal-ftehim mal-Kummissjoni Ewropea filwaqt li l-emenda l-oħra hija aktar teknika u tistipula li għandhom jaqgħu l-emendi li saru qabel il-ftehim. Emenda minnhom tirrikjedi li l-applikant jixtri residenza u jkun residenti ta' Malta. It-tieni emenda hija li m'għandu joħroġ ebda ċertifikat ta' naturalizzazzjoni jekk ma jkunx hemm prova ta' residenza għal sena. Is-Segretarju Parlamentari Owen Bonnici stqar li se tkun ir-responsabilità ta' min qiegħed japplika taħt il-programm li jagħti prova ta' residenza. U fakkar kif l-emendi tal-24 ta' Diċembru jindikaw b'mod ċar li trid tixtri proprjetà residenzjali u li l-applikant jrid jissodisfa il-kriterji ta' residenza. Owen Bonnici stqar li ġala darba l-Kummissjoni Ewropea qablet mal-emendi ma jarax għaliex għandu jkun hemm aktar kritika mill-Oppożizzjoni. Dan ifisser li l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni fil-Parlament hija dwar avviż legali li wara kollox mhux se jkun għadu hemm. Għaldaqstant is-Segretarju Parlamentari Owen Bonnici appella lill-Oppożizzjoni biex issa timxi l quddiem u qal li fuq kollox dan huwa programm b'saħħtu bit-timbru tal-Unjoni Ewropea.